Tintiħġiġ minuti minn tijak jena ma xtaħmel. Għadu għomlu. Mattajos, kif inti l-għenis? Tajjeb ħafna ta' Illum naħseb għanna bżonnok sabiex tarġatina dik id-daqxej ta' boost wara li nipprovaw narġaw naqbdu r-ruzza. Ingranajna suppost. Bħala periodu għuħat mar l-iskola, tajjeb, ħafna jizġaw marru xogħol. Suppost. Suppost. Dik il-kelma. Il-realtà ma xini. U l-lum rrit nkellimkom fuq l-Infanti, tajd li dabbi ġej, tajd li l-Infanti għax xoċnejn, għalek Mela, l-Infanti huma jisom simbolu ta' aħna kif moħna jista' jirraġuna u kif sejjejna jew fixkelna. Ġifieri, it-tajba qed hawnhekk. Jekk Għasija. Għara, rajt ikunu ħomor. Xejn Prosit. Għara l-lajt. Mela, issa. Jekk inti bażikament naraw sempliċiment il-każ ta' il-Junfant u id-driver tiegħu, ġifieri la preparajt għal-kara stampi. Naraw l-istampa, forse naraw naqaf. Flok naraw stampi uħra ta' nisjaqwa. Alright, għadu. Mela, emmek jem per eżempju dak il-raġel ara. Fuq dak l-Junfant. Issa, tajd li xizzikolina għandu xjaqsam ma li qed tagħmel inti. Issa inti fuq dari, san. Fil-verità hemmhekk kull ma qed jagħmel l-exercise dwar il-Junfant, ġifieri mhux fuq l-exercise li ħanitkellmu. Mela, l-exercise u kwalunkwe ħaġa li aħna nixtiequ nagħmlu f'ħajjitna tkun ikkontrollata l-aktar mill-moħħ. Issa il-moħħ nistgħu nqabluh mal-Junfant. Illi jekk dan l-Junfant ifettillu jibda li triq kif qed jagħmel hemm ara flok ma baqa' mixi dritt qabad jaqsam ir-rotta. Naturalment, u ħajħodna fej jifettillu. Irrelevanti. Fejjiritu. U fejjiritu. Irrelevanti minn kemm id-driver huwa bravu jew le. Għax li l-Junfant tant huwa kbir illi ħajamel li jiftillu. Issa naħseb ta' kadajdi bil-magħlub illi l-moħħ huwa s-sewwieq. Fil-verità le. Ekku, mela, ħapoġġielek hekk. Il-moħħ huwa s-sewwieq, però l-emozzjoni, l-emozzjoni wkoll tiġi mill-moħħ, imma biex nagħmluha sempliċi hekk, ejja nqabluha hekk ara. Il-qalb huwa l-Junfant, il-moħħ huwa driver. Mela, ħampoġġu għajk. Illi jekk inti l-emozzjoni tiegħek qed titfak x'imkien ieħor. Mela pereżempju nista' naqbdu naqra mara kella u hekk ma nafx fejn qiegħda, insomma, ejja ngħidu li qed tisma'na u intom da. Mela, illi jekk Rakel tajt tisma' jiena bħalissa għandi ħafna nervi u l-ewwel ħaġa qed nara qudiemi hija ħafna ħelu. L-emozzjoni tagħha hija ħafna nies jiżvukaw fil-ħelu jiġri ħafna nies. Li jiġri huwa illi jekk inti moħħok tipprova tgħid imma leta, imma ħjar li. Imma l-qalbet tgħidlek u ffanga ħadd istrieħ, ħadd neħħel l-istress. dawk iż-żolt. Dejjem. U flok dawk it-tnejn, ikun wieħed driver żgħir u ieħor il-Junfant li huwa kbir għaliex għax l-emozzjoni dejjem terbaħ fuq il-moħħ normalment. Mela aħna xi rridu nagħmlu? Aħna rridu nġibu l-emozzjoni parallel mal-moħħ. Għajd żgur faċli tgħidha di. Da żgur li faċli tgħidha biex tatwa iva hija challenging. Imma xi rridu nagħmlu? Kif aħna ħanilagħbu bl-emozzjoni b'tali mod li tiġi magħna? Billi nagħmlu dawk il-famużi before and after, mhux ta' kif dejt nider u ta' kif irid nispiċċa ta'. Il-before ta' fejn qiegħed illum ta' fejn qiegħed jiena skomdu. Mela x'inhu jdejjaqni. Mela ħaġa naqbad naqra magħkom issa flok ma' Rakel. Intom kontu jettu li isma' jdejjaqni dik iż-żaqħoxna? L-leket. Dik il-feeling. Għandila. Ġu jaqbdu ilek minn taħtek. Ejja. X'għandna. Idejjaqkom illi intom ma tantx kontu qed torqdu sew, mela forsi anka fuq ix-xogħol kontu qed tħossukom naqra bil-battery low, tajjeb. Kontu qed tiskomodaw ruħkom illi m'għandkomx żvok, qisu dejjem minn xogħol għal xogħol u minn ħaġa għall oħra, tajjeb, u qed isma' dak il-bliedem l-antik kien qed inħallih warajja. Fit-2017. 2017 kien dak. Prosit, akko passata. Issa għadinaw. Imbagħad krejna xejn ta' targets illi minn Marzu tal-18 il-qudiem tkellimna jedna pereżempju Daniel ikun iktar enerġetiku, ikun iktar pożittiv. Għajjek diġà qed tara ma qed taħdim lek. Issa, inti semmejt ukoll illi pereżempju tixtieq li ttawwa l-żmien ta' kemm iddum taħdem ħasservi lill-poplu b'dak li tagħmel inti. Blatti, nista' ndilhom hekk l-inti għattur tagħmel latti. Hija xi xwa. Almenu żewġ ċatti jagħmelhom. Jew nissejja ħattur ħabba latti li nagħmel issa jkun ukoll. Latti xxeni li xkun tafja. Le ma vera li qed tajt fil-fatt diġà qed nitkellem mal-Kunsill ta' Żabbar biex nagħmlu monument żgħir. Hekk żgħir. Qed immur nippruvaw biex minn qabel nkun naf kif ġej. Qed benġuk naħseb għal-isla. Le, stat warri. Kompli. Tajjeb. U tajba edaw, jekk dak il-famus mela il-Junfant inġibuh parallel mal-ħsibijiet tagħna, iċ-ċans li rnexxu huwa akbar. Għaliex qed ngħid. Ngħidu eżempju. Eżempju, bravo. Ħaġa qbdu ma' Rakel, mela Rakel qed tara dak il-ħelu quddiem. Ħalaqbad l-istess eżempju. Issa din id-darba flok ma jitara dak il-ħelu bħala salvazzjoni tagħha,
Alright, dak il-ħin jider bħala salvazzjoni, ma forsi tirbaħ dawk 3 sekondi biex tajt isma. Jiena, dan il-ħelu. Il-fejlak tal-ħajuħodni. Lej il-persuna ta' 17, jew lej il-persuna tal-18. U dak il-ħin mux għad raġuna ħafna ta' pero jekk dawn ikunu inti installati ġo moħħok, jekk inti tkun brainwash tisma' Madonna jekk tkun brainwash jata b'dan il-mod, b'mod isu normali, automatiku, inti ħad titgħallem tajt le, għaliex? Għax dak il-ħelu kont stressjata darba qedlu le, it-tieni darba qedlu le, it-tieni darba qedlu le, sar drawa. Taf xejdu l-Ingliżi? A minute on your lips, a lifetime on your hips. Eżatt, u dik anka tajba wkoll. Mux kull ma poġġi fuq Le, ma mux tajba biex. Tajba wkoll. Sanni, Di per eżempju jgħidilek min illum huwa edik ta' sigaretti. Li jgħidilek isma' jkun jkun stressjat għal-bidu ma kien ikolli xejn ta' impejjeb. Imbagħad saru wieħed ngħid tlieta pakkett u bqajt sejjer. Jekk niżviluppaw drawiet il-kontra, illi inti dawk it-tentazzjonijiet tidra tgħidilhom le, però tajba qiegħda issa. Mhux billi tgħidilhom le, U daqseb. torbot idejk u toqgħod tgħid le daqshekk. Trid issib alternattiva. U għalhekk il-famuż exercise ħajjejna ħafna. Għax l-exercise di natura jikkalmana, jagħtina dak iċ-ċertu sens ta' self-esteem ola, jagħtina dik il-konfidenza, jgħinna noqogħdu aħjar, jgħinna wkoll biex niklu anqas ara kemm tajba. Ġifieri ħafna jaħsbu meta nitrenja jintex kemm ħajqbad niġuh. Le, fil-verità, meta inti trenjajt, b'dik il-ħafna ossejġnu, mux ħasaqsijin. Dak il-jufant. Il-jufant tarasu dak. Illi, meta inti normalment waqt it-trejni jkun ħafna nifsijiet il-ġewwa u ħaddimt naqra s-sistema tiegħek. Tintella tipo. Tajta, eżatt, għax il-ġismek tajtu l-iktar li kellu bżonn. U ġisimna mhux ikkellek tal-li għandu bżonn, imma fost l-oħrajn li d-dem jiffunzjona sew, l-ossiġnu, etc. Allura, flok ma inti d-deta tajt isma' daqshekk għal-ħelu biss, trid issib alternattiva. Inkella ħaddi ġurnata 2 u ħaddeġa tajt isma'. Dak is-sodisfazzjon li jinkwat nieħu mill-ħelu, mu qed nieħdu minn imkien. Mela ħadd irid tispiċċa għal-ħelu, Ġelat. jew għas-sigaretti, Ġelat li. jew għal-ġelat, u x'inhu. Mela inutli aħna dak il-willpower hawnhekk fejn nixtieq nasal. Dak id-driver li rajna huwa qisu l-willpower li jgħid le, dur li law, dur li lem. Għax jekk li l-jumfant ħajibqa' jagħmel ta' rasu, ħajibqa' joħodna fejn irid. U forsi darba kontrollajnieh il-bqija le. Allura ġew jaħduna over, is-sigaretti, ix-xorb u l-ikel żejjed. Mela ħansibu alternattiva u ħannitalmu wkoll illi nqablu dak il-ħelu, dawk is-sigaretti, dak l-imbarazz illi għamlilna ħsara ma' il-bniedem tal-passat, ma' l-bniedem li ma' rridx illi nkun. Xi ħaġa oħra importanti li jekk inti taf li għandek dal-vizzju li taqbad tiffanga fil-ħelu, importanti li ma jkollokx il-ħelu. Evejli fil-dar għax kif tiftaħ il-kexxu taqbad Issa tipprova ta' sigaretti u taħdem fabrika. Isek Li kollok sigaretti. iktar ġobar naħseb għax tista' tixtri ma' fabrika x'ka tagħmel. Tkun qed taħdem u tieħu wieħed. Dik li naqdu hekk ukoll. L-jumfant jekk pereżempju jkun miexi fuq triq lixxa. Tajjeb, iktar ħajimxi komdu u driver l-istess. Jekk dik it-triq hija mħarbta, mela jekk inti għandek ħafna tentazzjonijiet fin-nofs, ħadkun iktar tqila għalik. Għalhekk anke nissuġġerixxu ħafna li toqgħod attent ma' min tagħmilha u di suġġett ieħor totalment nixtieq nitkellmuh. Imma aħna normalment dan usan ir-riżultat tal-5 min nies nagħmluha l-aktar magħhom. Mela anka intom fejn jitlu l-ħbieb oqgħodu attenti kif tażluhom. Naf li intom għall-grazzja tagħkom fil-familja għandkom minnu attiv ħafna, jiġifieri dak huwa sinjal tajjeb. Tatis? Tatis jew. Mħanċu ma. Ejja ngħidu nies. Ta' jiġifieri anka eżempju, fil-weekend, eċetera, eċetera, jekk nażlu ma minn noħorġu l-maġġa pereżempju. Ejja ngħidu. Niskrepjaħ bi plan. Meluma, tara. Bil-ġimgħa li hemm jiena ħjar ma jkollix Għaxem, il-putin mux ħadaj Peppi maġin għara fejn istajfimni. Jekk jintom tkunu maħħom tarari, jisom mux l-aktar 5 min nies li tkunu maħħom. Xorta. Forsi naħseb għax taħdmu da xorta tkunu mal-kamera minn neċċeta. Ġivim dak il-kas intajru il-kamera minn jek jixorbu ħafna. Ta' imma għapati ċajt. Ma min nitċirkun daw irwieħ, nek nisimgħu dik il-kelma, tagħmel differenza enormi. Għaliex? Ejja ngħidu li aħna wara x-xogħol dejjem pereżempju morru għandna drawa nixorbu il-birra. Minna ħal-oħra tiltaqa' inti ma' klikka nies li wara x-xogħol taqbdu tilbsu slipper u tmorru mixja, tmorru ġirja, tmorru training. Ara x'differenza day after day. Llum hekk ħamru niċċokjaw. Jiena salderu ora kif. Serja.
Kaxkru għarra kell donna. Vera, ta' mux għalilna. Problema tal-grupp. Ej, għaxam ta' meeting ikun li daħħal dak id-dar xejn Dak id xejn ta' drink. Għamillu wieħed. Kerbil. Tibda toħroġ miegħi fil-weekend. Dependi x'tagħmel. Għaxaħjani. Nibda nħassar jena. Ħażin. Ismani, u di oħra, mela, emmi nisemmilek isma mela mux torti għaj. Kif semmejt li jinti ma li jett il-problema u ma l-erba l-oħra li nkun maħħom. Mela, ħarajdlek, aħna nif u namlu progress, meta nwaħlu f'xaħġa oħra jew ħaddieħor. Tajd li ma kultanti ċirkostanzi vera jisu ġraħli jek. Per esempio, naħobb iġib eżempju illi isma, jekk inti kont fi triq. U baqa diħel ġofik ta' warajk. Teknikament, titassumi responsabilta inti, sa' minn jgħidek jek ta' warajja kien traskurat. U baqa diħel ġofija jien xtort għandi. Imma strictly speaking biex nġibu kas esaġerat, kieku inti ma konċ għaddej minn dik it-triq ma kienx jidħol ġofi. Manka l-word, ta' wara għandu Il-ħsibet nifmu, mux tajjeb, ladem ma tajjeb. Illi inti ma tixtoqod dejjem, Sara, ħaddieħor se tagħmel, imma assum mhix ħadd titgħallem inti. Mela l-mod tal-kelma, jekk ngħidu aħna isma' jiena fil-weekend dejjem qed naxxaqa. Flok ma ngħid dejjem tort. Taf li naħseb għandek raġun. Flok ma waħħal fil-mara, pereżempju, ngħid isma' jiena għandi deċiżjonijiet tiegħi wkoll. Illek aħna riġna niklu, anke ġu l-istess restorant, ġu l-istess kollox, ħadet burger biċ-chips, jiena stajt nieħu xi ħaġa differenti. Mhux biex mit-tnejn sal-ħadd dejjem niklu l-istess, ta' imma jekk aħna għandna goals, jekk aħna għandna xi ġlieda f'Marzu, nafmu qed nimira lejħat, u rridu nidru tajjeb fiha, tajjeb, din irridu attenti illi mbagħad irridu nagħmlu il-prioritajiet f'ħajjitna. Jiena naħseb li tkellimt mal-mara u vera. Għax darba l-mara kont qiegħed qudiemha mhux qed niċċajta konna qegħdin b'żewġ karozzi, tifqani, konna faqatni u qalt li għax waqftit. Kont ħireġ fit triq tal-Marsa dik ta' Erbalejn, ma pretendit li nibqa' ħireġ. Xixira l-sfida ma xej kbir, ta' maġina għaw fil-film se kollhom għaw jaqbsu hekk. Tqabbizhom. Għandna minnhom hekk. Diffiċli, inti tqabbizhom. Tista' tagħmel toqgħod tqabbeż kemm tgħid, imma skont il-kobor kemm ikunu. Kellha ma jidhirx. Isma' għandna t-telefon numbers, biex tibqa' naqra magħna. Taħseb, nagħmlu kompetizzjoni flimkien. Yes. 2-2-9-1-3 jew 4. Għattadulkom biex iċċemplunna, iċċemplunna sabiex tkunu tistaw taqtaw xil-marelli. Xil-marelli. Ila ma. Waħda darba l Le, dik l-istess waħda. Dik tal-injam? Għedem kun għaw intali għadi. Kena u Mela, xaffu l-linja. Rispondi Matteja, għandarruk. Hello, ma baqet nitkellmu? Għaw, titħarri. Hello, Matteo, proset kemettijom pariri tajbin, il-Daniel u il-Sander. U ma jisimaw ta' u kol ħanaqbet naqalijom. Vera neħu pjaċir, nisemak, ħanaj. Thank you, hey, grazie. Veru, għax vera tajjeb. Tajjeb. Sejn nishtiq insaqsik ħaġa, Matteo. Ma ħew nistaqsijiet. Għalli xħadġitija. Meta per eżempju tmur tagħmel l-eżerċizzju fil-pool. Ħallihom ħajitqu. Isma, meta tmur tagħmel l-eżerċizzju fil-pool. Qabel tmur tom. Taħseb li tista' tieħu xi frotta jew hekk forsi mħabba li tkun qed tagħmel ħafna eżerċizzju tajjeb jew tmur jew ma tieħu xejn. Kmieni, ġifieri l-mur tom fil-pool kmieni. Idealment timpana qabel. Xek ix-xaħu dawn bit-timpana qabel tmur il-ġim. X'ħalli jagħtuhom minn bad. Ara, mhux kulħadd l-istess. Mhux kulħadd l-istess it-tweġiba sempliċi, jiġifieri dan naturalment fejn jidħol l-ikel ikun hemm nutritionist u dietitians li ħajnuna aħjar. Imma b'mod ġenerali prova inti tħallix ħin bej l-aħħar li kilt u training illi jkun iqsar minn nofsija, ġifieri hemm min jgħidlek isma' kilta malajr mid-dar u bqajt sejri training u bataj mal-istonku. Per eżempju f'xi 6:15 fis-6:15 inkunu qegħdin ġalpu. Ta' fil-ħodu, okej? Tajjeb, tibda l-ġurnata kalor. Ma biex jint Kif tqum fu frotta? Fiex fin inqom? Fiex fin inqom fl-4:09 jew l-4:15. U fiex istrina? Tara l-inna u torqod, u l-maċna mbat. Le, ma narax li għax jena ndorrijan kmieni. U għallura Għadu diħel Sander fil-weekend? U fuq l-eyebrows. Jiftħu kmieni, fil-ħodu jiftħu kmieni fejem il-pul, fejem murjen. U jiftħu fil-sitta. X'ismek, sinjura inti? Jien jisimni Doris. Doris on Flavja int? Ejba. On Flavja.
Isma, dor. Ġalabet naħseb. Ah, Dor ma tistax tilab, int, għajdli. il-bal għalix ma nistax nilab. Jena mux ħanilab. Għandu għalik dor. La lesman, jena biex jien saqsejt mistoqsija l-Mattejos, tinkwieta xej. Jena mux biex Għada għalik. Prova għatejja xortejja, prova Ejja, ħanuru jela. Tinsiex, l-ewel tistaqsi mistoqsija. Tija xans. Issa persona tistaqsi lilu top bħala mistoqsija. Le. Mela, dan huwa l-oġġett. Xil-Marelli. Dil-ħagġa. Għana jidlek u. U intom ta' Xil-Marelli u. Ma fux mux aħna minni jafżakom minn MJ. Ejja, xaħseb li u. Aw, Saqsini xaħġa l-ewel. ħansa tik xaħġa, dinna taħdem bid-dawl? Iva. Iva. Taħdem bid-dawl. ħan korreġijilek. Taħdem b'dawl, imma d-dawl u low current ħafna ġiri ma tistax tuħu xok minnu. Tajjeb? U laqas li xaħġa bil-plakka, tifhem? Mux plakka maħħa, ma ġaħġa ħalet tkun qabda maħħa taħdem bid-dawl. ħana jidek naqra zom. Ejja, tina. Għax milux, jisnejt kont tajta. Kont tajta, xaħġa bil-bred, xaħġa bil-bred. Iva. U minuta wahda, ta' Ejja wanna. La, Għal speċi ta' biex nitkelmu. minuta wahda, jwa. Xaħġa bil-bred. Bread? U Marelli. Allum, ma Marelli, dik għattara tajt xil-Marelli. Isa, Ija. ġifiri inti. Il-bred diġa da tajjeb, Għadna ċulaw, għarċu ejja għandi. Bil-bread. Isma li dwar. Bred ġa da Għati tajjeb. ċans, dwar. Ġifiri jettajt li parti mill-lanser għamdu bread miħaw. Mela, bred bil. Mux bred bi. Isma, Bread bin. Bred bil. Ma lejt li dwar, xħajkun naqtalek xorta. Allajt, bred. Bread bin. Bred maker. Bred maker. Le! Għal naqra, da. L-bot, jodari. Isma, insellu għal-Flavja u anka l-Devi. Alright, għalli bidejja. Ciao. Tepini. Aħta l-uħra, xdejn istabil Flavja. Flavja minn. it-tifla taħħa. Hello. Hello, Min inti? Doris minn bil-Kirkara. Dor, all right. Alright, l-ewel darba etnara. Aħjar. L-ewwel darba tarana. Tara mhux Nara l-programm, u ħatarġa tarana. kun xol. Alright. Xoltu kun xol u santu tawnu. Sewa, l-lum xaħat talif. Ħad tlet sijat lif. Biex tara li. Fottejtom 3 sijat, ma insomma. Għaxa tara on demand kif tletti dor. Ma ġara. Ejja, daqsi. Provata. Ma nafx ta' Mela tħiġ. hemm xi għajnuna. Saqni mistoqsi. Sama mutlezzjon della mullum. Tal-injam tideru. Xini? Le, il-mistoqsija t-rispondijiex. Ħalejnek, jajja. Ejdi. Mela, Eżempju. ħanfemek, għalġew għandi. Mistoqsija, mela immaġina li f'moħok għandek bread bin. Mela inti l-mistoqsija li s-saqsi tajt. Din għandax taqsam mal-ħobs, u jekk jien rispondik li ma tajdix bread bin bħal għanżer. Mux jek mela saqsi li mistoqsija, ġuru wila. Saqsi li mistoqsija. Ma nafx bred bin. Nix nifemkom Kważi. Għana mill l-welek. Mela, mela Sander f'moħħu għandu li bread bin. Mela biex Inti għadik, jena għantu eżempju. Tien eżempju. Għadu eżempju, mela jgħat niprofa naqta l-oġġett. Dan, l-oġġett. Tista tużax biex taqta l-ħobs fuqu? Le. Mela mek tinsa l-affarijiet li għandhom biex taqta l-ħobs fuqu mut mut fuq xaħġuħra biex t-risposta. Prova ġeja. Tina risposta, għaw mistoqsija. Mexi torchlightu. Le. Torchlight miex. Kieku għat l-eżempju din tajba biex tixal ximkien. Kon għajdlek li u tinsa insomma. Għadet l-ezzijat li xeħat. Hello. Hello, Min inti? Antoinette. Xanna Antoinette, kif inti? Xħazin, imma sa mort ta' xej zvajjajtu niftejtu. Prova staqsi mistoqsija. Ġifiri, għandax taqsam mal-ħobs jew le? Le. Ma nafx kif maħtuwa fuq il-ħobs dejjem. Għax inti l-aħħar darba meta dik il-mara għatlek bread bin. Għattila kważi. Jien? Xaħat minkom. Sander, Ma l-oħra. Imma inti t-tifem t-għanet, li jena xoħli u għal niddevjak. Dak għajat zewġ bilet minn dan versus san. Darba minn butna, mux minn butħatti, Ejja. Mela, għajġa saqsi la mistoqsija. Insa l-ħobs. Saqsi mistoqsija oħra li forsi.
Tejni jo lejlek jol ta' warajk, nkunu altruisti. All right. Tajb, tuża fil-kċina? Le, insomma, zom. Zom. Idealment li ta' Le. Mux oġġett li għandek bżonnu fil-ċina. Pero jista' jkollok xi ħaġa, jista' Jista' jkun li l-ħaġa li dal-ħaġu jaqbab magħha. Isbaħħa ġifieri dal-ħaġu. Qiegħda fil-ċina. Ġifieri dal-ħaġu li qed norukom illi nfakrukom il-ju antik. Però huwa modernu wkoll. Ġifieri illum il-ġurnata m'għadux xiderek. Tajjeb inbidel. Issa qed tara l-Mike Spiteri bit-toppu llum bidel. Ġifieri Ma nafx. Orrajt, mela neħdu telefonat oħra jekk nistgħu ejja. Ċaw, Antoinette, l-iktar telefonata li imxejna nistgħu. Jiena li nistgħu neħħu xi tnejn minn nies li jiġu regolari u dulabu l-logħba. Intajru l-Mark? Intajru l-Mark? Ejja, hello. Hello. Inti jismek? Jisimni Bernardet. Kif int Bernardet? Aħna qegħdin hawnhekk fit-tieqa. Tara likom tajjeb żgur. Taw gost. Grazzi. Inti għaxi tletzjati li biex tarana wkoll? Le, Le, ma mhux norqod imħabba fejk naħseb dan. Isma' jiena ħanaqmlet mistoqsija. Brava. Jekk tgħid li fuq il-ħobb naqmal Tixel xi ħaġa biha? X'inhi? Tixel xi ħaġa biha? Tixel xi ħaġa le, teoretikament ma tixelx, però tħaddem xi ħaġa biha. Nista' ngħid tis. Ne. Le, mhux ħanejlek. Tħaddem xi ħaġa biha. Tieħu d-dawl minn dal-oġġett li tħaddem. Sewwa? Però dal-oġġett idealment ikollok da biex tħadmu. Issa nfakkorkom illi da mhux ħassibu d-dar kif inhu jidher għax dan il-verżjoni antika ħafna. Eżatt. Palma kienet tal-hair dryer jekk tiftakru. Issa ħanet faħħa saqajja. Faqa. Mhux xi torzu. Għaldhom kemm jgħidu. Torċ le. Ma tisma' il-kolbi. Le. Torċ le, dil-logħba. Nikol nsaqsi xi ħaġa oħra nista'. Ejja tina s-sala, ejja. Lajter. X'inhu? Lajter. Lajter, ħadra ġurwili, ħadra fejt minn fejt torċ il-fjamma. Le, lajter, sinjura, le. Le. Għaldik il-bottuna ta' wara l-ħamra. Ismaħ naqra, għettejn in-nies. Pero għandek l-immaginazzjoni xamakka li Bottuna. Bottuna tajba dik, ejja. Li Ciao. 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 Salilek. Iktar telefonati xil-Marelli ix. ħanajdek kważi tanka tbiddelat issa. U f'dal kas xil-Marelli u. Hello. Hello. Yes, min hemm? Jien. Doris. Reġat. Mux jem tittija konfidenza, kompliment. Christine. Dor. Faqqa. Ejja, x'mistoqsija ħassasina. Wistina tinna. Christine, sorry. Christine. Xsibtu jien. Tara fama. Christine. Chris. Christine. Christine. X'mistoqsija? Saqsina, Kri. Xi ħaġa tal-lob. Tal-lob. Żomm naqra. Ejdej. Jilabu. Tista' tilab ġifier il-dal oġġett illi dal-ħaġa. Biex tilab ukoll. Tużaħ biex tilab ukoll, iva. Iva. Ġifier li rrid ngħidlek u nnifsu mhux toj. Le. Imma tista' tuża lilu biex tilab. Prosit. Issa jien insejt jgħidulu. Ma allura ma nistgħux tirbaħ. Prova. Dak li tafas beħ biex tilab għal fuq it-television. Noqorbu ħafna? Vera viċina. Ma tittajdi x'inhu jew x'inhi dil-ħaġa, x'inhu issa? Remote. Le. Però qegħdin żomm, qegħdin fi triq tajba. Television hija l-kelma ħażina. Daqshekk nifqu hawn. Ciao, Christine. Tal-aħħar għal din il-ġimgħa. Nista' ngħid xi ħaġa? Le, issa le, għax inkella tista' tgħid xi ħaġa, ma mhux fuq il-kompetizzjoni. Tistaqsi xaġa Matteus l-iktar. Le, mela daqshekk. Ciao, mela l-weekend it-tajb. L-aħħar telefon. Nismakom ħafna. Grazzi, grazzi. Ciao, ma jarawniex. Ma taxxu. Ejja, tal-aħħar ejja, naħseb hemm medin, ejja. Ejja, babe. Min hemm? Hello. Iva lilek. Hello. Yes, lilek. Min inti? Jiena Margaret. Margaret. All right, Margaret, kif qed? Ejja, Margaret, inti ħatiġbrinna l-weekend. Ejja, Margaret. Margaret. Dak kif qalet ta' qabli. Nirfinaw naqra. Ta' qablek. Vinata. Eda fil-kaxxa iż-żajra waħdek bla gowler.
Kull ma trid tixxutja u tiskurja. Issa, Eżatt. ejn ruħek bil-mistoqsija biex niffaniljaw. Li tista' tkun imqabda mat-television? Le! Ma television? Le! Imma hemm isu television. Le. Hemm isu. Le, ma television mhux Mhux, imma, ejja. imma screen, hemm screen fin-nofs. hemm screen, Hemm screen ejja. fin-nofs. Xi ħaġa biex tiġġastja? Le, issa mhux Il-programmi mistoqsija. u titfaqqaq Biex ħafna. tajdilna, ejja, x'inhi? X'inhi? Konverter? Le, kemm ikkomplikajna, le, barġajna d-devjajtela. Isma' għandna ċansa l-oħra, please, oħra. Mar dawra bil-roħ. Oħra, tela. Ejja, ripedin, ejja, hello. Hello. Please. Għantukom żewġ biljetti għaddan versus San, hello. Hello, Min inti? Antoinette. Antoinette. Reġat. Inti Antoinette Le, tal-ewwel? le, oħra, Oħra, Antoinette u nofs Malta. Asmajta l-ewwel. X'il-Marelli? Il-mouse tal-computer. Tlieta, għantuk tlieta, tlieta mill-għoljien, tlieta, biex intkom tuġintu r-raġel u tċufu xaħat tlieta għantuk. Dak u l-mouse l-antik għara dak il-buttuna tal-mouse, isfel dak il-bocċa, dak il-wer jaqbat mal-komprot. Prose, brava. Naf li brava, naf. Max li ħabas Umli, u kol bħala mara. Antoinette. Xtaħseb Antoinette happy? ħafna hi. Min fejn inti? Maħzabar. Baqala! Issa diki! Nepotizmu Mela, grazzi Antoinette tibqa' fuq li neħadu lek id-detalji rbaħt 3 biljetti għal dan versus San li ħajkun fl-aħħar weekend. Thank you very much. Bravo. Mela, brava. Dak kien Mouse, Matthews, grazzi tal-li kont mara. Dedigrazzjaw kol l-sponsors li jieħdu ħsieb dak tifel li huma ir-river